Il-Partit Laburista irnexxielu jirreġenera ruħu fil-gvern fejn llum għandu wkoll żewġ deputati mexxejja u amministrazzjoni ġdida, dan fil-waqt li l-Oppożizzjoni istaġnata. Dan innutaħ il-Prim Ministru Robert Abela waqt il-programm Ekstra fuq ix-Xandir Nazzjonali fejn sostna dwar kif Gvern Laburista għandu il-kapaċità li jindirizza ir-realtajiet tan-nies. Kollha jindikawlek li l-poplu llum qiegħed jgħidilna. Intom kapaċi tindirizzaw ir-realtajiet tal-lum. X'inhu ma realtajiet tal-lum? Mhux kollha nafu l-kwistjoni pereżempju jekk għandniex ħaddiema barranin iżjed milli jeħtieġ is-suq tax-xogħol tagħna. Jekk għandniex biżejjed spazju ħodor u miftuħa u jekk jeħtieġ li nagħmlu aktar investimenti ta' spazju ħodor u miftuħa għalija ċarissima. Għandna ritmu tajjeb li huwa dejjem rridu nintensifikaw aktar, irridu nagħtu aktar spazju ħodor u miftuħa, rridu x'intejbu aktar il-kwalità tal-ħajja ta' nies, ir-risposti hija fl-affermattiv. Imma daw kollu huma r-realtajiet, pereżempju l-kwistjoni tat traffiku. Nistgħu nindirizzawha b'mod aħjar, il-poplu nemmen li jafdana biex nindirizzawha u nemmen li nistgħu nindirizzawha b'mod aħjar. Dwar Mart, il-Ministru Clayton Bartolo, il-Prim Ministru tenna li kien li aktar minn 3 snin ilu it-termina l-impjieg tagħha u reġa' iċċara li ilha ma taħdem mal-Gvern 3 snin waqt li nnota double standards tal-Oppożizzjoni hawn issemmew deputat nazzjonalisti bħal Tony Bezzina u David Aġus li anke wara li nġibditilhom l-attenzjoni fuq post tax-xogħol li għandhom mal-Gvern baqgħu ma marrux għax-xogħol Bezzina imur biss biex jiġbor il-voucher tal-fuel għal karozza tiegħu għal skop privat għallu wieħed jistenna l-Oppożizzjoni ma tużax riga differenti f'dan ir-rigward la darba Bezzina jinstab ħatim il-Kummissarju għall-Istandards fi ħajja pubblika. Meta jinstab ħati issa ta' dak li qiegħed ngħid jien fil-konfront tiegħu illum il-ġurnata. Bl-istess riga li tintuża ma' Manda Muscat, irridu nużaw l-istess riga miegħu. Għaliex dal-kwistjoni ta' intitolament li membri tal-Oppożizzjoni jħosshom li għandhom pożizzjoni privileġġjata illi jaġixxu kif iridu u meta jridu u bil-mod li jidrilhom huma mit-taxxi tal-poplu tagħna u għal ħadd ieħor jintuża kejl differenti, mhux aċċettabbli jien nemmen li għandu jkun hemm test u kejl ta' governanza tajba l kulħadd.